Waqt żjara ta' kortesija fil-Palazz ta' San Anton, il-Forum Żgħażagħ Laburisti ippreżentaw lill-President ta' Malta Giorgia Bella l-pubblikazzjoni tagħhom Iż-Żgħażagħ fil-Partit Laburista 60 sena ta' storja. René Monsinier, l-awtur ta' dan l-istess ktieb storiku, tkellem rigward is-semm li ż-żgħażagħ Laburisti taw matul is-snin. Il-President tal-FZL Daniel Mikallef tkellem fuq ix-xogħol li l-Forum Żgħażagħ Laburisti jagħmlu fih dan il-Partit Laburista, fosthom ir-rwol attiv tagħhom fil-politika fuq bażi lokali. Giorgia Bella refera t-traċedja Norveġiża u saħaq li din it-traċedja kienet eżempju ħaj li wrietna li sabiex tinqeret ideoloġija l-ewwel attakk irid isir fuq iż-żgħażagħ. Giorgia Bella qal li dan kollu juri kemm huwa importanti l-irwol taż-żgħażagħ fit-tfassil tal-politika fuq bażi nazzjonali. Dan, saħaq Giorgia Bella, juri l-importanza li ż-żgħażagħ għandhom fil-ħajja politika.